Id-deputat Awċi irid isir is-suċċessur ta' Bernard Grech fl-elezzjoni tas-6 ta' Settembru. Fil-bidu meta tefa' ismu fit-telli Borġ ikkonferma dak li kien ilu jingħad minn One News li hu dejjem kellu aspirazzjoni li jieħu l-ogħla kariga fil-partit. L-aspirazzjoni li nsir kap tal-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien ġo fiha. Hekk kif inħolqot l-opportunità, konċert u konvint illi issa huwa l-mument li nersaq quddiem it-tesserati biex nikkandida ruħi bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Qabel ma tħabbar li se jkontesta għal kap nazzjonalista, Borġ flimkien mal-eks kap nazzjonalista Adrian Delija iltaqgħu f'laqgħa sigrita f'Lukanda. F'din il-laqgħa ġiet żvelata minn One News. Hawnhekk iż-żewġ deputati nazzjonalisti qablu li Delija se jkontesta għal kap waqt li Borġ ikun viċi kap tal-partit. Kollox inbidel jumej wara, hekk kif waqt il-Kunsill Ġenerali id-deputat Awċi tkellem mal-kap caretaker Bernard Grech u wara kellu laqa mal-lejt l-eminija ta' Grech Rej Bezzina f'kafetterja fil-Ħamrun. Dan wassal biex Borġ jitfa' ismu fit-telli għal kap nazzjonalista. Dan wassal biex nies riplex kap nazzjonalista akkużaw lil Borġ bit-tradiment. Ftit tal-jiem wara, One News qabad la oħra sigrita bejn żewġ kandidati bid-deputat Ivan J. Bartolo jagħmilha ta' medjatur. Wara din il-laqgħa One News taqsih dwar dak li qed jgħidu dwaru bosta persuni b'dan ipprova jaħbil ftehim li kiser mal-eks kap Adrian Delija. Dr. Borġ, ħafna nies qegħdin jgħidu li ma jistgħux jafdawk wara li mort lura mill-ftehim li kellek ma' Delija. X'tgħidilhom? Dak xi tgħidu intom, Le qed jgħidu ħafna nies fuq il-Facebook qalet Times ukoll. Ftit wara id-deputat Alex Borġ ġie mistoqsi mit-Times jekk kien xi ftehim bejnu u Delija biex ma joħroġlux għan-nofs. Id-deputat Awċi dar mal-lowża mhux ħażin. Can you confirm whether or not you and Dr. Delija had ever agreed that you would not both run and that you would support his bid as leader? Le fil-fatt Adrian Delija anzi ħeġġeġ li jkun hemm iktar kandidati sabiex ikonna għażla għal partitarji. Fil-kampanja ta' Alex Borġ issemma wkoll ex-ministri minn żmien Gonzi Pien. L-ewwel issemma l-ex-Ministru għall-Finanzi Tonio Fenek dan wara li Borġ ħabbar li ikun kap se jaħtar minnu fih kumitat biex joħsib il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista, politiċi li ħadu ħsieb il-finanzi tal-pajjiż. Inti għat li jekk titla kap tal-Partit Nazzjonalista taħtar jisu kumitat dwar il-finanzi tal-partit. Binjesti kienu diġa fil-finanzi ta' pajjiżna. Il-Tonio Fenek taf dan il-kumitat kif? Taf li nafda dawn huma nies li kienu kompetenti, għadhom kompetenti. Dan fil-waqt li aktar tard il-gazzetta kulħadd żvelat kif Alex Borġ jafda lil Fenek fir-rwol ġdid ta' kap eżekuttiv li d-deputat Awċi irid jagħmel bħal Partit Laburista. Oħra minn ta' żmien Gonzi Pien li semmit fil-kampanja elettorali ta' Alex Borġ il-ex-Ministru għal-Għawdex Giovanna De Bono. Borġ tenna li sejħu eżempju ta' kif jitmexxa il-pajjiż minn għandha għaliex skontu kienet ta' eżempju ta' kif jista' jsir il-ġid. U minn Giovanna De Bono illi ħadmu dejjem biex jaraw il-ġid ta' Għawdex. U jiena fuq Malta ħanuża l-istess strateġija. Tul din il-kampanja, Alex Borġ ħareġ bi proposti li diġà twettqu minn Gvern Laburista u għawiet li fil-viżjoni tiegħu dik tal-equity sharing, xi ħaġa li Gvern Laburista introduċa 6 snin ilu propju fl-2017 u minn dakinhar din il-miżura komplet titwessa u tagħmilha iktar possibbli biex individwi jikkwalifikaw għaliha. Ftit jiem wara imbagħad Borġ wieħed li jekk ikun fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u eventwalment isir Prim Ministru se indirizza l-anomalija tal-pensjoni ta' dawk li twildu qabel l-1962. B'din l-anomalija għamilha il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern fl-2006 u qed tiġi indirizzata minn Gvern Laburista. F'din il-kampanja rajna lil Borġ li bħal Bernard Grech irid li tinqata' l-għajnuna fuq l-enerġija fejn saħaq li hemm limitu fuq is-sussidju li jingħata. Jiġifieri s-sussidju l-Gvern qed joħroġ miljuni fis-sena, però hija short-lived. Ġifieri kemm ħanibqgħu noħorġu miljuni. F'din il-kampanja ħareġ ukoll kif il-kap caretaker nazzjonalista Bernard Grech tassapportjaw lil Borġ. Dan hekk kif il-gazzetta kulħadd qalet li Grech ma jistax jaċċetta li jservi ta' deputat taħt Adrian Delija. Tul din il-kampanja Borġ baxxa rasu għal fazzjoni estremista fih dan il-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif Borġ ma kkundannax l-avukat Traqt Repubblika u l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi dwar il-gideb tiegħu kif ikkonfermat mill-qorti fil-konfront tad-deputat Laburista Carmelo Abela. Huwa ma kkundannax l-Azzopardi
waqt li Borġ qal li hu jista' jitkellem biss għalih innifsu. Dan fil-waqt li waqt dibattitu bejn iż-żewġ kandidati għal kap Elix Borġ faħħar u ringrazzja lil għaqda estremista Repubblika. Il-partiti għandhom jaħdmu flimkien mal-NGOs grazzi għal-Repubblika. F'din il-kampanja Borġ qal li d-dejn multimiljonarju tal-partit ma jaraħx bħala problema. Parrejna li ma narajx problema. Dan fil-waqt li fl-istess attività Borġ qal li fl-ewwel ġimgħa li jkun kap se jtur fuq il-Partitarji Nazzjonalisti biex jagħmel il-ġbir ħalli jkollu il-fondi għall-elezzjoni ġenerali.